Il-kbir għadu! Min kellu jgħid lil Kevin Borch li l-kbir tiegħu għadu ġej. Ħafna minna ndumu jiem sħaħ nippreparaw għall-intervent mediku, u mbagħad nagħmlu ftit jiem oħra fis-sodda naraw xi serje sakemm nerġgħu nqumu fuq saqajna. Dan żgur ma kienx il-każ għall-kantant li f'temp ta' 4 sigħat għamel operazzjoni żgħira fil-parti ta' fuq ta' siqu u eżatt wara baqa' sejjer isaħħar udjenza miżawda bl-eluf. Il-musical il-kbir għadu ġej qed joqrob lejn tmiemu u saħansitra kiser xi rekords lokali. Fih, Kevin Borch jagħmilha ta' Freddie Portelli. Iżda dan l-aħħar Borch innota boċċa fuq siqu li kienet sors tankwiet u ġieħ waqt show enerġetiku għall-aħħar. Il-biraħ kelli nidħol għall-intervent mediku, operazzjoni fil-groin, li riżultat grazzi għal Dr. Merċi għaw kolli gwidan il-ħin kollu, li riżultat minn ultrasound li kelli nibqa l-emerġenza jiena sabiex jagħmlu li din l-operazzjoni. Minkejja li ma jafhomx u kull ma għandu tifkira tagħhom huwa ritratt wara l-intervent, Borch iddeskriva lit-tobba li januh bħala anġli għaliex bis-saħħa tagħhom inexxielu jagħti spettaklu mingħajr ebda ostaklu. Daħal il-head of surgery u saqsejtu jiena tlu ħares nista' nagħmlu x-show blu ġieħ letteralment li ma nirrakkomandak għal ħadd u niġi eżatt wara qalli iva. Imma mbagħad saqsejtu għatlu għandi one last question, għatlu nistgħu nagħmluha issa kienu l-4:30. Għalli hija għalaq il-purtieri, tani l-anesthetic, local anesthetic, u għamil għattissa l-kbir jiena ġej, u għasal il-kbir għalija jien, għattalba l-mami dak il-ħin, u kienet suċċess. U saħa li minkejja li kien għadu kif ħareġ mill-isptar, kienet waħda mill-aqwa rappreżentazzjonijiet li ta'. Intir bdejt bil-ferħ fl-aħħar mbagħad għax ix-show ta' qabel kelli nagħmlu, letteralment il-grojn intefaħ li żula l-inġaġi. Għana bdejt nagħmlu verament, in-nies ma jindunawx imma jiena ninduna, ovvjament għax lu ġieħ inħossu. Painkillers, il-bira intir ġwienaħ kien jonqosni. Verament ħarġet tajba, it was a success. U l-lejla, il-kbir għadu ġej se tgħaddi għall-paġin tal-istorja. Il-lejla, l-kbir għadu ġej. Xej, kuntent immens bir-respons li tawna n-nies, sold out ta' kull wieħed, kull show kien sold out. Però looking forward għal-lejla nagħtu verament l-aħħar li għandna, l-aħħar enerġija li għandna xilna dejjem rehearsals. Grazzi kbira lil kull min ġijarana fil-kbir għadu ġej. U grazzi l-kull min isegwini u grazzi tas-support kbira li dejjem tajtuni. B'daħka fuq fommu, ħallejna lil Kevin Borch jitlaq fi triqtu għal dik li se tkun l-aħħar interpretazzjoni tiegħu ta' Freddie Portelli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.